Wara il-konferma li f'pajjiżna sawn il-varjant tal-Omikron, il-Partit Nazzjonalista naqat mal-awtoritajiet tas-saħħa fl-appell biex il-popolu ikompli jikkonkorri għal vaċċin u l-booster. Fistqarrija l-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Gvern għandu jkun aktar effiċjenti u fukat f'dawn iż-żminijiet ta' sfida għas-settur tas-saħħa. Huwa ta' għajb li l-problemi li ħoloq Robert Abela stess bid-djufija fit-tmexxija tal-grupp parlamentari tiegħu mhux ħalluh jiffoka kif għandu jkun kompla l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista fakkar kif huma bil-bosta l-esperti li ilhom jiem jappellaw lill-Gvern biex jieħu azzjoni u ma jitraskurax is-saħħa pubblika. Gvern li minkejja l-isfidi li qed jaffaċċja s-settur qed jibqa' iberbaq flus il-poplu Malti fuq din il-korrott ma' Steward. Tant li fil-konferenza tal-aħbarijiet Chris Fern baqa jiddefendi dan l-istess kuntratt. Dwar dan, Net News staqsa lil Chris Fern. Finalment inti għataħjar preparati u ma nużawhomx. Issa meta tħares lura kif qed jiżviluppa kollox, taħseb li l-isptar San Luqa, Keren Grek u Tawdex kieku Stewart tawna dak li ħallasna lieh nistgħu nagħmlu użu aħjar minnhom, x'se tagħmel biex dawn l-isptarijiet ikunu attrezzati malajr kemm jista' jkun u lil Stewart kellimthom dwar dan? Grazzi. Rigward Stewart irrid ngħid illi fil-bidu tal-pandemija u anke issa l-Isptar Ġenerali Tawdex huwa attrezzat għal jista' jkun anke jkun hemm żieda ta' każijiet ġew Għawdex u fil-fatt iva il-management tal-Isptar ta' Għawdex għamel biċċa xogħol tajba ħafna anke b'apparatu ventilaturi u proċessi li daħħal biex jilqa' anke għal din is-sitwazzjoni. Il-Ministru jinjora għal kollox is-sitwazzjoni fl-Isptar San Luqa u fl-Isptar Keren Grek. Din ir-risposta skomda tal-Ministru tasal ftit jiem biss wara li l-istess Gvern tal-Labor ivvota favur żieda ta' 20 miljun euro oħra lil Stewart Healthcare. L-istess Stewart Healthcare li issa se nkunu qed intuhom 70 miljun euro fis-sena u li anke fi żmien meta l-pandemija titfa' piż serju fuq is-settur tas-saħħa għadhom ma tawna xejn lura.